Il-minuta tibda issa. Paul Micallef, produttur. Mela, Paul, inti kif bdejt tinvolvi ruħek fid-dinja kreattiva u fid-dinja kulturali? Jina mill-Birgu. U ġenituri tiegħi speċjalment ommi kienet tinvolvina bil-kalendarju tal-attivitajiet li jsiru prattikament Malta x'jiġifieri. Ġifieri fil-Karnival il-Bsula, jekk hu ġimgħa kbira konna nieħdu sehem fil-ġimgħa kbira. Jekk imbagħad il-milied presepju. Il-fest involuti ħafna, ġifieri naturalment tinteressa ruħek, ta' tikbed u sehem dal-affarijiet. U mbagħad bdejt nagħmel programmi fuq it-televiżjoni fuq dal-affarijiet li jkopru l-kalendarju tal-attivitajiet ta' Malta. Biex dak li kont għadni żgħir, trasmettejtu anke fuq il-voice screen żgħir. Hemm xi proġett illi bħalissa taħdem fuq u illi aħna nistgħu ngawduh fi żmien li ġej? Fl-aħħar weekend ta' Ottubru Leon Promotions torganizza żewġ festivals kontemporani li huma il-Malta Folk Festival u abbinat ma' Żejt iż-Żejtun u wkoll il-band il-Baġores Festival li ħajsiru Marsa Xlokk, il-Belt, ħafna affarijiet. Kun hemm numru kbir ta' gruppi illi jiġu Malta, allura aħna ngawdu it-talent tagħhom u naturalment ikollhom ċans igawdu is-sabiħa Malta tagħna.